L-Odwa tajba, illum il-ħamis 9 ta' Novembru nilqakom għal din il-qoddisa li llum qed issir mill-uffiċini tal-kumpanija A&Co Group fil-Marsa fil-100 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Jiċċelebra din il-qoddisa l-Arċisqof Charles Scicluna bis-sem tal-impjegati tal-kumpanija. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-dirigenti, lill-istaff ta' A&Co Group of Companies li laqgħuna hawnhekk f'dan l-ambjent sabiħ ħafna akkoljenti. Huwa post ta' xogħol, ta' industrija, ta' bżulija, ta' tama kbira fil-kapaċità tal-bniedem li iħaddem u wkoll jibni. Ejjew nitolbu biex dak li nagħmluh dejjem bi spiritu ta' imħabba waqda bejnietna. Illum qegħdin infakru anniversarju speċjali aħna l-Kattoliċi għaliex qed infakru li fis-seklu 4, ġifieri 1600 sena ilu, kien hemm knisja li ġiet ikkonsagrata bħala sinjal tal-libertà li tal-Imperatur Kostantinu biex l-insara jkunu jagħmlu l-qima tagħhom b'mod pubbliku. Spiċċat il-persekuzzjoni tal-insara għal dak iż-żmien għax għadha magħna. Imma aħna stajna nofru l-qima tagħna b'mod pubbliku minn dak iż-żmien. U l-Knisja ewlenija ġo Ruma li qed infakru id-dedikazzjoni tagħha hija dedikata lil San Ġwan u Ferja li kienet tal-familja tal-Laterani. U allura hija magħrufa bħala San Giovanni in Laterano li hija l-Knisja Katedrali ta' Ruma. Illum allura f'din il-festa niftakru fil-Knisja ta' Ruma, fil-knejjes kollha Kattoliċi u b'mod speċjali fl-Isqof ta' Ruma li huwa l-Papa, il-Papa Franġisku, li meta jiffirma xi dokument uffiċjali hekk għażel jiffirma San Giovanni Laterano bħala l-indirizz, il-katedral tiegħu. Ejjew nitolbu biex aħna nħossuna propju parti minn familja kbira. Qegħdin hawnhekk qed infakru mhux biss daw il-ħaddiema li hawn magħna, dirigenti, staff, imma a group of companies, tant persuni li qegħdin jaħdmu flimkien, jiddedikaw ħajjithom, jaqalgħu il-ħobżna ta' kuljum, imma hemm a concerted effort, hemm xi ħaġa li taqgħadna flimkien. Din ukoll hija l-fidi tagħna. Issa fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba minflok naħdmu flimkien, niġġieldu bħalma nagħmlu f'kull familja. Allura aħna meta niltaqgħu almenu l-insara nagħmlu għat-tumulta ngħidu mulej aħna qed nippruvaw ma mhux dejjem innexxielna sewwa u jaf biżżejjed. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi flat lil bnedmin ta' dira tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, nadurġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int li joġbok issejjaħ il-poplu tiegħek Knisja, għamel li l-ġemma miġbura f'ismek, ikolla l-biża u l-imħabba tiegħek u timxi warajk biex twassala għal ġid tas-sema li wedda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura lejn ħdejn il-bieb tas-santwarju. U wara kien hemm l-ilma ħiereġ minn taħt il-għadba tas-santwarju lejn il-vant. Għax is-santwarju kien iħares lejn il-vant. U l-ilma kien ħiereġ min-naħa tal-lemin tal-għadba, in-naħa tan-nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħariġni mill-bieb ta' tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-ħbieb ta' barra li ħares lejn il-vant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-għadba. U qalli: dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-vant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjet b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li titċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb. U jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara jikbru siġar ta' kull ġens u ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jidbilx u l-frott tagħhom ma jonqosx. Kull xahar jagħmlu frott ġdid, għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Kennu qawwa u Alla lina, għajnuna kbira sibnieh fidwejjaq. Għalhekk ma nibżawx jekk l-art titriet jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar flimkien. Hemm xmara li s-swieq tagħha iferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-seb flimkien tifraħ il-belt ta' Alla. Il-mulej tal-eżerċiti magħna fortezza għalina Alla ta' Ġakob. Ejja waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art flimkien. Tina qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, intom il-bini ta' Alla, skont il-grazzja li tani Alla bħala bennejjaqli jien qed il-pedament. Ħadd ieħor jibni fuqu, imma jqis kull wieħed kif jibni fuqu. Pedament ieħor ħadd ma jista' jqiegħed ħlief dak li ġat qiegħed, u dan hu Ġesu Kristu. Ma tafux li intom tempju ta' Alla u l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu, għax qaddis hu it-tempju ta' Alla li huwa intom. Il-kelma tal-mulej. Għażilt u qaddist din id-dar jgħid il-mulej biex ismi ikun fiha għal dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien qorob il-għid tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem u min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom. Xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U l-berija tal-ħamiem għamilhom
warbu dawn minn hawn u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura, il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-Lut qabdu qalulu, x'sinjal se turina li inti tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom, ħodtu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellu. Għalhekk il-Lut qalulu, dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se tellu fi 3 ijiem. Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li jemmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Il-kelma tal-Mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Sib qasir tgħiduli iwa Dun Charles stidinniek hawnhekk fid-dar tan-negozju, fid-dar fejn isir il-bejħ u x-xiri, għax dan li nawguralkom li l-business ikompli u taqranna dan il-Vanġelu meta Ġesu jidħol fit-tempju u lil min qed jagħmel negozju hekk iċċih il-barra. Qed nippruvaw nifhmu x'qed jgħidilna Ġesu u anke il-kelma tiegħu għalikom u għal dawk kollha li fis-soċjetà għandhom din il-vokazzjoni, dan ir-rwol importanti. L-ewwel Ġesu jirrita ruħu ħafna li d-dar ta' Alla issir kif jgħidilha hu dar tan-negozju. Ma Alla m'hemmx għalfejn tinnegozja. Ma Alla inti tilqa' id-don tal-ħnina tiegħu. M'hemmx għalfejn tkun bravu biex Alla jħobbok. M'hemmx għalfejn tixellu x-xema biex jaqlalek il-grazzja issa qed tgħid kontrika x'għandhom tagħmlu xi 4 soldi mix-xemat u mill-fjuri, mill-wedijiet. Imma l-kelma ta' Ġesu hija ċara ħafna. M'għandniex għalfejn noqogħdu ninnegozjaw ma' Alla, nitolbuh li għandna bżonn, jaf x'għandna bżonn. Llum pereżempju qed noffri din qudiesa skont l-intenzjonijiet ta' kull wieħed waħda minnkom. Qegħdin ukoll fix-xahar ta' Novembru noffru din qudiesa għall-irwieħ ta' ħutna li ħallewna kemm benefatturi tagħna, kemm dawk li forsi ma qbilniex ħafna magħhom matul il-ħajja li kienu hawnhekk għall-mejtin kollha u qatt ta' karità. Imma waqt li qegħdin nagħmlu hekk, nifhmu li ma' Alla m'hemmx għalfejn tiggwadanja xi punti. Kenna xi idea l-antik li inti jisek għandek copybook, tikteb kemm għandek marks, jew qabel konna ma nafx illum xi jagħmlu ma aħna konna nieħu pjaċir nagħtu l-homework u tagħmellek star, it-teacher jew very good. Jekk tagħmellek X kbira ħamra ommok tgħidlek ġewx ġara. U tgħidilha ħadd żball il-linka tagħha ma nafx xi ħaġa. Imma ma Alla m'hemmx għalfejn. Ma Alla mhix kwistjoni ta' min għandu li żjed flus se jaqla l-ikbar grazzja. Forsi Alla jħares li żjed lejn min għandu l-ikbar bżonn. Dak il-mod kif iħares lejn Alla. U d-dar ta' Alla li aħna tkun ukoll din id-dar fejn il-ħarsa tagħna fuq kull wieħed waħda minna tkun ħarsa ta' ħniena. Lilkom eżies li qegħdin tħaddmu n-negozju, l-unika kelma li għandi għalikom hija li tagħmlu kollox b'integrità, b'onestà u b'fairness. Id-dinja dinja kompetittiva, imma hemm mod u mod kif taħdem. Hemm mod u mod kif titratta n-nies. Hemm mod u mod kif taqla l-flus. Il-Mulej jibirek ix-xogħol tal-bżolija u x-xogħol tal-onestà. Aħna u niftakru f'din il-festa tad-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' San Ġwan
fil-Lateran ġewwa Ruma, il-Katidral ta' Ruma, ejjew nitolbu wkoll għall-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku, l-Isqof ta' Ruma. L-Isqof ta' Ruma għandu din il-vokazzjoni speċjali, huwa suċċessur tal-Apostli Pietru u Pawlu li ħallew ħajjithom fil-Belt ta' Ruma taħt il-persekuzzjoni ta' Neruni rib is-sena 63-65 wara Kristu, u allura bid-dem tagħhom bnew din il-Knisja li hija wkoll il-kap fl-imħabba tal-knejjes kollha Kattoliċi madwar id-dinja. U l-Papa iġor dan il-piż kbir li jkun għalina sinjal ta' mħabba u tal-lealtà lejn il-Vanġelu. Pawlu l-Apostlu missierna ikellimna ċar, ibnu fuq il-pedament wieħed hemm, Ġesu Kristu. U da min nistaqsu lilna nfusna u nieqaf b'dan il-ħsieb. Kull ma nagħmel, kull ma ngħid, l-imħabbit tiegħi dak li ġan inqum filgħodu għandu fih toma ta' Ġesu Kristu. Issa nagħmlu mument ta' talb flimkien, kulħadd jibqa' bil-qiegħda, nixtieq nitlob ħafna l-paċi fid-dinja, mod speċjali il-paċi fl-art li rat il-Ġesu iterraq fuqha f'Iżrael f'Gaza biex il-mulej rattab il-kefrija tagħna lejn xulxin. Nitolbu għal-ħaddiema kollha, nitolbu għal-negozjanti kollha biex kulħadd jagħmel dmiru b'onestà, b'integrità u b'imħabba. Nitolbu għal-morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk li għandhom bżonn il-grazzja speċjali tal-fejqan. U nitolbu għal-mejtin kollha tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti li jseħħu u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqasmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna t-tempju tal-Ispirtu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda int qaddes il-Knisja tiegħek il-Arusa ta' Kristu, imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħha fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qis ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha
infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, li smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġdid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn ħobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ġisem flimkien mad-demt. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek
ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha. Nitolbu. U Alla li rrid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament intagħmel minna t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wasanna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Infakrukom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta sa għada qed tilqa' l-ordnijiet ta' djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Biex tordna l-kopja ta' djarju żur il-website knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.